F'konferenza tal-aħbarijiet, is-Sovrintendent dwar is-saħħa pubblika Charmaine Gauci qalet li l-awtoritajiet qed jagħmlu dak kollu possibbli biex jiġi evitat il-COVID-19 f'pajjiżna. Wara li l-medja soċjali tlieta kienet miżawda ritratti ta' xkafe vojta fis-supermarkets fost oħrajn, Charmaine Gauci qalet li f'pajjiżna s'issa m'hawnx każi tal-virus u m'hemmx lok għall-allarm. U importanti ħafna li nappellaw li m'hemmx lok ta' paniku. Sa issa m'għandna l-ebda każ hawn Malta u aħna qegħdin nagħmlu l-almu tagħna biex jekk ikun hemm xi każ naqbduh mill-ewwel bħalma qegħdin taraw il-miżuri li qegħdin nieħdu fl-ajruport, il-miżuri li wkoll ħajbdew minn għada wkoll fil-katamaran u fil-cruise liner u anke l-kuntatti li qed ikollna mat-tobba. Ispjegat li fejn hemm id-dubju l-pubbliku għandu jfittex informazzjoni mid-dipartiment jew minn sorsi ta' min jorbot fuqhom. Bħalissa l-iktar ħaġa importanti għal n-nies jekk kollhom bżonn informazzjoni ikellmu lilna u mhux joqogħdu jfittxu b'ċertu social media li qed ikun hemm ċertu xnijat ukoll li qiegħda toħloq ħafna alarm u anke ħafna drabi aħna qegħdin ikollna dawn il-kuntatti ma' nies li qegħdin naraw li huma nkwetati. Is-Sovrintendent dwar is-saħħa pubblika appellat biex min ikun ġie minn pajjiżi fejn setgħu kienu f'kuntatt ma' persuni bil-virus dawn għandhom jibqgħu fi kwarantina fid-dar tagħhom u f'każ li jiżviluppaw sintomi tal-virus, jiġifieri sola nixfa, deni u problemi fin-nifs, għandhom ikellmu lit-tabib tagħhom. Waqt il-konferenza tfakret l-importanza li wieħed jagħti ħalqu b'tixu meta jisol jew jatas li ma joħroġx jekk ikun ma jiflaħx u li jaħsel idejh sew bl-ilma u s-sapun ta' spiss.